Fl-analiżi tal-esperti tal-Fond Monetarju Internazzjonali jirat li Malta għandha fost l-ikbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa u jinnutaw titjib f'dawk li huma riformi strutturali. L-IMF tajt li riżultati b'saħħithom flimkien ma' dixxiplina finanzjarja ikkontribwixxew għal inqas deficit u dejn pubbliku. Dan is-suċċess ekonomiku mistenni jkompli tant li l-esperti tal-IMF jgħidu li l-ħarsa l-ġejjieni hija b'saħħitha minkejja riski ġejjin mis-sitwazzjoni internazzjonali. Id-diretturi eżekuttivi tal-IMF faħru l-awtoritajiet tal-implementazzjoni tal-politika li waslet tal-prestazzjoni ekonomika qawwija, ħolqien ta' xogħol robust, tnaqqis fil-qatt u titjib fil-finanzi pubbliċi. Riforma oħra li ġiet milquha mill-IMF kienet dwar il-Malta Development Bank li huwa meqjus li ser isaħħaħ l-ekonomija u jagħti spinta ġdida lin-negozji żgħar kif ukoll iwassal għal finanzjament ta' proġetti ta' infrastruttura u żvilupp soċjali. Saħansitra l-IMF ħeġġet lill-Gvern biex ikompli bir-riformi tiegħu.